taħsbuni ċasta, imma jien kollox naf. Araġi. Dak għandu grazzja ma' dik, imma dik laqqas idea, dik tgħix kemm tħoff tiftaħar u dak tgħix kemm jistħi minna u dik tfarfar la mara tfarfar mix-xogħol, l-oħra tfarfar sew u ma gedduma dejjem sal-art, hawn l-oħrajn dejjem bin-nervi u daw it-tnejn kemm huma supervi. Imma żomm, minflok noqogħdu nparlaw fuq in-nies, mhux aħjar naqraw xi ktieb. Edha sewe dik il-nokla, dejjem bil-headphones, ma' widnejja. Tisma' l-mużika strambara jien, perfezzjonista bil-mużika klassika. Għarem, maħjar naqra ktib, ħani kalma. Milja l-xkupilja. Milja l-xkupilja tara ħafna saqajn. Ta' min ikunu notfa, ta' min mimlija tajn. Sida kien jarmaħ dejn it-teatru rjal, imorru sinjuri u foqra, kemm ixjuħ u kemm it-tfal. Ejjew ħan illustralkom, jgħajat illustratur, waqt li l-milja jibda jdawwar mad-dawra taż-żarbun. Kultant xi wieħed għani bil-mustaċċi nnuklati, fil-buti daħħal idu u l-ħlażlon kuwajati. Xofteh kemm xejn ikemmex u b'daqqatajn lill-milja jgħid bejnu u bejn ruħu miskejna l-xkupilja, kemm taħdem u titħabat, kemm kantonier iddur, bla qatti ma titħallas, dik qalba tajba żgur. Kalanċ tgħix kemm igerger meta jkollu suq ħażin, kulħadd jeħel ma' rasu x'in jibda jgħaddi l-ħin. Għada mbakkar iktar nilħaq lin-negozjanti li jidħlu s-sedarjali, inkella triq il-merkanti. Mela darba kalanċ tfixkel, dellek l-iswed flok il-kannella. Kemm għajtet is-sinjura x'in xirfet minn taħt l-onnella. U issa li żmien għadda u kalanċ jott 80, milja spiss titħasseb, tgħid tiegħi wasal id-destin. Sa x'reġa' ġara.